U għawdiħel il-qorti wiċċu ma ttieħx. L-espressjoni tiegħu deret taħbi l-emozzjonijiet li seta' kellu. U fil-qorti, meta mhux imsejjaħ biex iwieġeb, poġġa bil-qiegħda b'daru dritt biswit il-ġenituri tiegħu. Erin Tanti tressaq il-qorti brabta ma' traġedja ta' Haddingli meta f'Nar San Giuseppe tifla ta' 15-il sena instabet mejta taħt l-irdum. Tanti kien fil-preżenza tagħha. Il-pulizija akkużat lil Tanti b'6 kapi ta' akkuża, fosthom li kkaġuna l-mewt taż-żagħżugħa Liza Marija Zara ta' 15-il sena li ġela jew taxi għajnuna biex toqtol lilha nnifisha, li korrompija meta kien fdat bħala l-allim tagħha, li pparteċipa f'attivitajiet sesswali magħha fil-waqt li abbuża mill-pożizzjoni tiegħu u li kellu fil-possess tiegħu xi materjal indiċenti li juri jew jirrappreżenta xi persuna taħt l-età. Id-difiża tal-akkużat wieġbet li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u fil-waqt li ma talbitx ħelsien mill-arrest talbet li Tanti jinżamm fit-taqsima forensika fi ħdan l-Isptar Monte Carmeli. Żiedet ukoll li Tanti li kien għalliem ta' Zara talab lill-Aġenzija appoġġ għall-għajnuna għalih u għall-vittma. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Doreen Clark ma ċċettax din it-talba, hekk kif l-ewwel ta' April inħareġ ċertifikat mediku li konferma li Tanti kien f'qagħda tajba biżżejjed li jiġi rilaxxat mill-Isptar Monte Carmeli. Il-Maġistrat talbet li l-provi mediċi u tossikoloġiċi li saret referenza lihom jitresqu malli jkunu disponibbli. B'risposta għal dak li seħħ barra l-bini tal-qorti l-familja ta' Zara għamlet stqarrija lil mezzi tax-xandir. Despite the enormous pain caused by the loss of Lisa Maria, we will patiently wait for the justice system to work in the months ahead. Lisa Maria was a beautiful 15-year-old girl. Like the vast majority of 15-year-olds, she had her challenges, her good days and her bad. However, Lisa Maria was a bright, intelligent and talented young girl. She was shy but confident. She always spoke her mind, but she did so respectfully. Sa dan it-tant Tanti qed jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.